Huwa importanti illi nżommu l-appuntament tagħna u nżommu dan il-Festival High. Sosna dan il-Kap Eżekuttiv ta' Teatru Manuel Massimo Zammit waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret bitħejjija 9 edizzjoni tal-Valletta Baroque Festival. Dan il-festival ser ikun qed jittella bejn il-15 u l-24 ta' Jannar bilan illi l-arti f'pajjiżna minkejja li bosta avvenimenti ġew kkanċellati minħabba l-pandemija tibqa' waħda ħajja u ferventi. Massimo Zammit saħaq illi dan l-ispettaklu mhux biss ser ikun disponibbli għan-nies fit-teatru iżda anke permezz ta' 7 kunċerti fuq l-internet fuq il-paġni rispettivi tal-festival u tat-teatru sabiex kollox ikun konformi mal-miżuri ta' mitigazzjoni skont kif stabbiliti mill-awtoritajiet tas-saħħa. Tant li nkomplu dejjem kemm għall-artisti kif ukoll għall-udjenza u bekk ħankunu qed nuru 7 festivals li ħajkunu qed jiġu live streamed biex min ma jistax jattendi jkun jista' jattendi u kif ukoll minħabba li l-udjenza hija limitata. Wasosna l-isforzi l-pandemija meta propju teatru kien magħluq bdew ifittxu mezzi oħra ta' kif jistgħu waslu l-arti għand il-pubbliku anke b'mezz virtwali. Din hija xi ħaġa li irridu nkomplu naħdmu fuqha u hija xi ħaġa importanti ħafna li nkunu virtwali. Id-direttur artistiku ta' Teatru Manuel Canet Zammit Bona spjega li bla ebda dubju l-apprezzament tal-artist jibqa' l-kuntatt fiżiku u l-applaws man-nies. Għalaqstant kellu jinstab mezz differenti sabiex tinżamm l-arti ħajja. Rrid ikun hemm dak l-apprezzament għax mingħajru l-artist imut u biex tżomm l-arti ħajja trid tagħmel dawn it-tip ta' kunċerti u minkejja l-pandemija tagħmel mezz li jkollok udjenza. Wasosna li għal din id-9 edizzjoni wieħed mhux ser ikun qed jistenna kunċerti kbar iżda aktar fiċ-ċokon għalkemm xorta emozzjonanti b'mużika barokka varjata.